L-editur tal-Gazzetta Indipendenti The Malta Independent ta' ħarsa lejn l-aġir ta' Jason Azzopardi li l-ewwel bħal speċi skuża ruħu għal fatt li aċċetta rigal mill-grupp ta' Jurgen Fenek fejn tħallsitlu kamra f'lukanda lussuża f'Tel Aviv, imbagħad ftit wara qal li din hija storja avventata. L-Independent bdiet l-editorjal bit-titlu Who's Trying to Divert Attention Now billi qalet li ħasbet li Jason Azzopardi ammetta l-iżball li għamel iżda mbagħad malajr dawwar femtu. Il-Gazzetta Indipendenti qalet li inqas minn 12 sija wara li Jason Azzopardi għamel apoloġija imbagħad ħareġ jgħid li l-Gvern ivvinta storja fuqu. Bi kliem ċar daqs il-kristall l-editur tal-Independent ta' ċamata lil Jason Azzopardi u qal li ċertament li l-istorja ta' Tel Aviv mhix aħbar falsa. Il-mawra tiegħu f'lukanda hija fatt. L-kamra fil-lukanda ħallesilu negozjant hija fatt. M'hemm xejn fals fiha. Hija minn hawn lid-dinja li Jason Azzopardi isset jgħid li din hija storja avventata, saħqet l-Independent. L-Independent fakreċ għal il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hizler li qal kif Jason Azzopardi ma jistax jiġġustifika r-rigal li jaċċetta xtara rigal ieħor lil min ħallaslu l-kamra f'lukanda li kull lejl jiswa kemm xa ġmiela. L-Independent temmet tappella lil Jason Azzopardi li kien ikun aħjar li jistenna l-eżitu tal-Kummissjoni Etika u Mġieba tal-Partit Nazzjonalista li tinvestigah flok joqgħod iġib l-iskużi u jwaħħal fil-Gvern li qed jipprova jdawwar l-attenzjoni fuqu.